Karkaris ta' 30 sena ġie kkundannat 3 snin ħabs wara li ammetta li kommetta żewġ hold-ups waqt li kien bil-libertà proviżorja fuq pledġ ta' 6,000 euro li ma somma tilfa minħabba li kiser diversi kundizzjonijiet tal-qorti. Sean Farrugia ammetta li fit-18 ta' Jannar li għadda wettaq hold-up fuq sit ta' ħanut fuq receptionist ta' lukanda meta kien armat b'sikkina. U sera is-somma ta' 420 euro mill-ħanut tal-kebabs fix-xazz tal-Gżira. Farrugia ammetta wkoll li kien wettaq serqa oħra lura fis-6 ta' Jannar li għadda meta qeddet ħaddiem b'sikkina fil-lukanda Blue Bay ukoll fil-Gżira u sera is-somma ta' 650 euro. L-ispetturi Fabian Flery, Lajden Zammit u Colin Sheldon mexxew il-prosekuzzjoni. Farrugia jammetti li kien fil-possess ta' arma mhux liċenzjata u li sar reċidif. Fis-sentenza mogħtija l-maġistrat Joe Mifsud qal li l-fatt li kiser żewġ digreti tal-qorti fuq il-libertà proviżorja huwa wkoll reat serju. Ma jistax ikonna persuni li minflok joqogħdu mal-ordnijiet tal-qorti jittrattaw dawn l-affarijiet bħala qishom sepiċċa karta, saħaq il-maġistrat Mifsud. Minn barra 3 snin ħabs u t-teħid tal-karanzija personali u ġie multat ukoll 234 euro fuq possess ta' sikkina bla permess.